Il-Tribunal tal-Appelli tal-Awtorità tal-Ippjanar biddel deċiżjoni tal-istess awtorità li kienet irrifjutat l-applikazzjoni għal bini ta' mħażen fuq medda ta' 2200 metru kwadru fuq art ODZ lil Marco Gaffarena. Fil-pjan lokali din l-art imniżla bħala art agrikola, iżda Gaffarena kien argumenta li s-sit mdawwar bi żvilupp simili u li kienu nataw il-permessi mill-Awtorità tal-Ippjanar. Il-Tribunal ġustifika d-deċiżjoni tiegħu billi argumenta li s-sit jikkonsisti minn barriera li jimdawra bit-toroq. Qal ukoll li minkejja li m'għadix tintuża bħala barriera l-użu bħala art agrikola u wieħed limitat minħabba d-daqs. Oriġinarjament Gaffarena kien applika għal 33 maħżen mibnija fuq żewġ solari fuq il-livell ta' triq. Issa tribunal qal li l-applikazzjoni għandha terġa' tiġi kkunsidrata. Il-Tribunal saħaq li l-bini ta' dawn l-imħażen m'għandux jola aktar mill-livell ta' triq, filwaqt li s-soffa irridu jintużaw bħala parkeġġi.